L-eks Prim Ministru Joseph Muscat qal li dak li qed iwiegħed il-Partit Nazzjonalista fis-settur nazzjonali tal-enerġija b'iskontu iraħħas il-kontijiet tad-dawl ma jagħmel l-ebda sens u mibni biss fuq kalkoli kompletament żbaljati. Dr. Muscat li mexxa rivoluzzjoni fis-settur wara l-elezzjoni ġenerali tal-2013 biex il-familji u n-negozji f'pajjiżna bdew igawdu minn prezzijiet 25% orħos minn dawk li gonzipien kien qolla bil-qalb kollha, tenna li kalkolu sempliċi juri li l-investiment fid-daqs kif qed jipproponi il-kap nazzjonalista Elix Borg jeħtieġ spazju ta' madwar 2 miljun metru kwadru. Għalli dan u ekwivalenti għal madwar 150 darba akbar mid-daqs tal-fosos tal-Furjana. Fuq il-medja soċjali Dr. Muscat qajjem dubji seri fuq il-pjan tal-Partit Nazzjonalista fejn xi familji jiffrankaw madwar 10 euro fix-xahar u wesiġġa li jkun hemm kjarifiki ċari dwar kif beħsiebu iwettaq dan il-pjan waqt li enfasizza li mhux se jidħol fid-dettall tal-iżbalji kollha fil-proposta nazzjonalista l-eks Prim Ministru iffoka fuq il-mod kif il-pjan suppost jiġi iffinanzjat u rrimarka li l-kap nazzjonalista qed jipproponi investiment ta' 60 miljun euro f'panelli solari li mistenni jiġġenera madwar 30 miljun euro fis-sena. Iżda Dr. Muscat iddeskriva dan bħala kalkolu mhux realistiku u qal li diffiċli wieħed jemmen kif investiment bħal dan jista' jagħti ritorn ta' 50% fis-sena mill-ewwel u għal dejjem. Staqsa fejn jinsabu dawn is-soqfa kollha fuq binjiet governattivi li jistgħu jintużaw la darba mhux jiġu ikkunsidrati wkoll postijiet ta' wirt storiku. Għal daqstant qal li sakemm ma tingħatax lista dettaljata ta' dawn is-soqfa, il-pjan tal-Partit Nazzjonalista ma jistax jittieħed bis-serjetà.